L-Enemalta ħabbret li permezz tal-avukati tagħha f'Malta fir-Renju Unitu fl-Iżvizzera se tuħu passi legali biex tipproteġi l-interessi tagħha dwar attività kummerċjali li tinvolvi lil dawk li jsejħu EUAs, jiġifieri krediti tal-karbonju. L-Enemalta qalet li f'każ partikolari l-bord tad-diretturi kien infurmat li minn 11 il-tranzazzjoni tal-EUA 3 minnhom kienu għadhom ma ġewx onorati mill-kumpanija. B'kollox dawn it-tranzazzjonijiet tal-EUA ilaħqu l-valur ta' 60 miljun euro. EUA huma krediti tal-karbonju huma parti mill-leġiżlazzjoni tal-European Union Emissions Trading Scheme. Lan tal-iskema u li jippermetti li kumpanija tirrilaxxa sa tunnellata ta' diossidu tal-karbonju fl-arja u jistgħu jinxtraw jew jinbijaw fuq is-suq organizzat magħrufa bħala carbon allowance jew carbon credit. Il-kap eżekuttiv tal-Enemalta Ryan Fava qal li din ma kinitx l-ewwel darba li l-Enemalta nnegozjat ma' din il-kumpanija u qatt ma kien hemm problemi. Waqt laqgħa l-midja ħabbar li sabiex tissalvagwardja l-interessi tagħha u tirkupra l-fondi kollha dovuti l-Enemalta qabdet ditti legali rinomati lokali mill-Ingilterra u mill-Iżvizzera. Fakar li dan il-kummerċ għall-EUAs jseħħ permezz ta' ftehim żviluppat mill-International Emissions Trading Association. L-Inġinier Fava qal li f'dan l-istadju l-Enemalta ma tistax tiżvela aktar dettalji sabiex tipproteġi l-pożizzjoni legali tagħha. Qal ukoll iżda li l-Enemalta se tkompli bl-implementazzjoni ta' investiment sostanzjali bilan li jkompli jissaħħaħ in-netwerk ta' distribuzzjoni, jissaħħu ċentri eżistenti u jinħolqu oħrajn ġodda.